Andrea, xtaqt nitkellem miegħek fuq xi ħaġa li naħseb tinkwieta ħafna nies fis-soċjetà tagħna. Illi hija l-violenza domestika. U tinkwetana għaliex jista' faċilment jiġri illi dak li jseħħ fid-dar it-tbatija ta' ħafna nies li għaddu minna tibqa' magħluqa bejn l-erba' tad-dar. L-ewwel niċċetni f'mod violenza domestika. Violenza domestika hija violenza li kif qed tgħid inti isseħħ minn persuni li jkunu b'xi mod għandhom relazzjoni ma' xulxin. Jiġifieri f'kuntest ta' familja, f'kuntest ta' household. Ovvjament l-iktar violenza li hija li tiġina f'moħħna hija dik li hija violenza fiżika. Is-swat. Ġifieri dik l-iktar ovvjament li l-ewwel ħaġa li tiġina f'moħħna meta nitkellmu fuq violenza domestika. Però violenza domestika mhijiex fiżika biss. Hemm ukoll violenza tista' tkun sesswali u anke ukoll fuq li ħanitkellmu iktar illum dik li hija violenza emozjonali. Issa meta qed ngħidu violenza emozjonali, ovvjament jitħlu ħafna affarijiet u hemm ħafna definizzjonijiet differenti. Ġifieri aħna qed ngħidu li daqskemm hu ikrah li xi ħadd tisawtek u jbenġlek, mhux hekk, u hekk Alla ħares qatt li ineħħilek ħajtek. Jista' jkun ukoll. Alla ħares qatt, imma daqshekk ieħor ikrah li xi ħadd iferilek qalbek. Għaliex meta jiġri hekk kważi kważi tkun goffa, kważi kważi laqas iħallilek ħajra biex tgħix, isu xortet joqtluk. Infatti ħafna drabi l-ewwel il-vjolenza fiżika ġeneralment tkun akkumpanjata minn vjolenza emozjonali. Imma wkoll ġieli jkun hemm vjolenza dak li jkun jgħid le m'hawnx vjolenza domestika m'hawnx swat, però ikun hemm vjolenza emozjonali u di kultant hija ħafna iktar diffiċli biex dak li jkun jaraf li qed isir xi ħaġa ħażina, li hemm xi ħadd li qed iweġġa ħafna ġo dik is-sitwazzjoni. Għax tista' tkun ħafna iktar sottili milli daqqa ta' pon jew daqqa ta' sieq. Żgur, qed inweġġa u jista' jkun li ħajt issir miżerja. Żgur, jiġifieri persuna li tbagħti minn vjolenza emozzjonali ħadd kollha nuqqas ta' konfidenza fiha nifisha, ħadd tbagħti minn feelings ta' depression, dwejja, biża' wkoll, għaliex il-vjolenza emozzjonali tista' tieħu ħafna faċċati dak li jkun jista' jgħajjar, jista' anke jitterrorizza, ġifieri jiena ma nsawtekx imma inbeżżek. Inwerwrek anke pereżempju dak li ngħidulu blackmailing, ġifieri jiena ngħidlek jekk tagħmel hekk ħan għamel xi ħaġa oħra, ħan noħodlok it-tfal, ħan itilqek pereżempju. Jista' jkun ukoll imma tkun iktar sottili, ġifieri mhux biss verbali, tista' tkun anke rejection. Ġifri li jien ma nagħtix każek li jiena ma nakknoleġjax il-feelings tiegħek. Dejjem immaqtrek pereżempju. Qatt ma jinkuntent, qatt ma napprezza xi ħaġa tajba fik, ara kemm tista' persuna li tgħid is-sitwazzjoni tweġġa'. Veru li aħna tlaqna mill-dar, imissa waqt li qed tgħid hekk jien qed ninduna li dina mhux bil-fors tiġri fid-dar biss tista' tiġri barra mid-dar. Eżgur. Jiġifieri fejna fien tista' tiġri bejn il-ħbieb. Ejja ngħidu għax inti ġej anke minn ambjent ta' università, tista' tiġri bejn l-istudenti din. Żgur. Jiġri ikollok xi ħadd illi sħabu iġaluh ibati ma jsawtuhx. Tista' tkun forma ta' bullying. Eżatt. Ma jiġaluh ibati emozzjonalment ħafna. Eżatt. Infatti anke meta nitkellmu fuq ġieli llum attitudnijiet soċjali u diskriminazzjoni, pereżempju abbażi ta' xi ħaġa li jkollu l-persuna, il-kulur tal-ġilda pereżempju, jew disabilità, jew orjentazzjoni sesswali differenti. Jiġifieri hemmhekk jista' jkun hemm vjolenza emozjonali billi anke mill-attitudnijiet soċjali in ġenerali. Jiġifieri anke kif is-soċjetà tħares lejn ċertu individwi, persuni li ġejjin mill-faqar, ċertu persuni li jgħixu stil ta' ħajja li huwa somehow differenti u qisu dak li jkun iħares leh b'mod negattiv. Il-mod kif is-soċjetà titkellem fuq ċertu gruppi ta' nies iweġġa ħafna l-emozzjonijiet ta' dawk li jkunu għaddejjin minn dik is-sitwazzjoni. Ħantik eżempju fuq l-orjentament sesswali, hija ngħidu li grupp ta' studenti ġuventur mhux hekk u tfajliet u jgħidu fil-weekend ħan uħorġu ġuventur u tfajliet. Ġew ġej, u jkun hemm xi ħadd u ġew jkun tajbu ġew inti ġej jkun hemm xi ħadd jgħidu għax ikun gej.
dik il-ħeħe. Jada għata stallet għalih. Kultant kun għanka. Ixa għamiltlu, għamilt komment illi kulħadd induna l-fejet tamlu, inklusu. Tista' tkun sottili ħafna. Kultant kun għanka forma ta' ċajta. Li ngħidu ċajt, per eżempju, jew nitkellmu b'mod ġenerali u dak li jkun. U jweġġa' ġifieri kemm irridu noqogħdu attenti interessanti lill-Vanġelu li se naqraw. Dal-ħadd Ġesù jgħid illi mhix biżejjed tajt li ma noqtolx, għax il-liġi jekk kienet tajt, Ġesù jiftaħ iktar. Jgħid illi propju fuq dal-aspett emozjonali jekk il-kuk tajtlu ġifa. Jiġifieri tajru u tweġġalu qalbu jkun ħaqek is-sentenza tas-Sanedri. U jekk tajdlu iblaħ, jkun ħaqek in-nar tal-infern, jiġifieri daqs li kieku stiltek fiżikament. Allura mbagħad ejja naħduha pożittiva. Ġieli kull nad-dokument fuq persuna ħnajdu kemm ġentili dik il-persuna. Xi ġifieri, jiġifieri dik il-persuna attenta anki għad-dettall għall-affarijiet żgħar biex mhux biss lilek ma tweġġakx. Imma lilek tagħmlek komdu u tapprezza anki ħajtek, tagħmilek ħajtek sabiħa. Allura dan il-kmandament ta' Ġesù li nsibuh anke fil-liġi l-antik ma kif elaboraħ Ġesù la toqtolx, ma rridux riħdu fiżikament biss. Jiġifieri jekk jiena nisrani, irid mhux infittex li ma weġġakx emozzjonalment, allura noqgħod attent anke għad-dettali, imma nfittex illi namillek ħajtek sabiħa, namillek ħajtek aħjar. U li anka ġifiri b'mod pozittiv li aħna ħafna drabi bħala persuni naddu kulħadd jgħaddi minn uġieħ emozjonali. Ġifiri l-uġieħ fiżiku dak li jkun jaraħ, però l-uġieħ emozjonali kultant ikun ħafna iktar sottili. U kif qed tgħid int li meta inti tkun bħala bniedem tara l xi ħadd li taraf li qed tibati b'xi mod emozzjonalment, tkun taf kif għandek tgħinu tirrispondih u titkellem miegħu. Mhux li tinjora l-emozzjonijiet jew li tgħidlu tipprova qishek talaqhom u tgħidlu li m'għandek xejn, imma li teknoloġija l-emozzjonijiet ta' dik il-persuna. Jalla ngħixu hekk flimkien. Mill-Evanġelu skont San Matteo. F'dak iż-żmien Ġesù qal id-dixxipli tiegħu: "Xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' l-liġi jew il-profeti? Jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkun għaddew is-sema u l-art, anqas li sar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smawiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smawiet. Ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna ħjar minn dik tal-kittieba u l-Farisej, ma titħlux fis-saltna tas-smawiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari, la toqtolx, jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jiena ngħidilkom li l-kundanna tistħoq ukoll lil min jinkorla l-ħuh. Jekk imbagħad xi ħadd lil-ħuh jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju. U jekk jgħidlu iblaħ, ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela jekk tkun qiegħed ittalla l-offerta tiegħek fuq l-artal, u hemm tiftakar li hu għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal u mur l-ewwel irranġa ma' hu. U mbagħad ejja talla l-offerta tiegħek.